Fil-Kurja kollox jinsab lest biex il-ġimgħa f'nofsinhar issir konferenza tal-aħbarijiet li matula jitħabbar isem Charles Scicluna bħala l-Arċisqof il-ġdid ta' Malta. Dan fl-istess ħin li l-knejjes madwar Malta se jdoqqu mota ta' ċelebrazzjoni. Fl-aħħar sigħat kien hemm ħafna li esprimew il-fehma li l-ħatra tal-Isqof Scicluna mhijiex sorpriża. Fosthom l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona li kkummenta f'intervista esklusiva li se tixxandar fin-news.mt tal-ġimgħa. Iddeskriva lill-Isqof Scicluna bħala bniedem ta' ħila kbira, għalkemm bħal persuni oħra ikkummenta li s-suċċess fil-kariga ma jkunx jiddependi biss mill-magħżul tal-Vatikan. Irid islilu nnifsu li huwa komdu mal-persuni li hemm hemmhekk. Jiġifieri naħseb li jagħmel rixafil m'hemm xejn ġdid fiha, ġifieri. Naqwa li jfittex il-persuni li huma kapaċi jgħinuh. Forsi f'affarijiet li ma jistax jagħmel hu jidħlu huma u bl-istess spirtu li jidħlu fihom, jiġifieri lin-nies nħobbuhom u nersqu lejhom. Il-Vatikanista Frank Zammit ikkummenta dwar l-esperjenza ta' Scicluna u kif dan għandu wkoll għarfien mill-qrib ta' dak li jrid Papa Franġisku. Għandu rispett enormi, jiena naf ħafna kardinali, ħafna isfqiet minn madwar id-dinja u kif semmilhom Malta jgħidulek Monsinjur Scicluna. Ġifieri dana kien għal 10 snin serva bħala promotur tal-ġustizzja fil-Kongregazzjoni tad-Dottrina tal-Fidi, l-aktar kongregazzjoni, l-aktar ministeru importanti fis-Santa Sede fil-Vatikan. Il-ħatra tal-Arċisqof il-ġdid se tkun it-tema tal-programm News.mt li jixxandar il-ġimgħa qabel l-aħbarijiet.